Transport Malta tinsab għaddejja b'ħidma sabiex tibni mill-ġdid il-bypass tal-Mellieħa wara li l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Biex talab sabiex il-pjanti li tresqu minn Gvern Nazzjonalista jinbidlu għax kawża tagħhom bħalma ġara f'diversi toroq oħra, it-triq kienet se tidji għal 3 karreġġjati. Waqt intervent fil-Parlament il-ħamis fil-għaxija, il-Ministru Biex ikkonferma li x-xogħol għaddej b'ritmu maġġel tant li ħafna mill-bini tas-Central Strip tlesta u dalwaqt jibda x-xogħol fuq il-wiċċ il-ġdid ta' triq. Din it-triq għall-ewwel darba se jiġu installati fiha sistemi ġodda ta' sigurtà fosthom crash barriers u dwal ġodda bil-għan li jitnaqsu l-inċidenti minn din medda ta' triq. Il-periti ta' dan il-proġett li se jiġi jiswa madwar 2 miljun euro ħasbu wkoll sabiex apparti l-erba karreġġjati din it-triq se tkun qed titwessa aktar sabiex apparti s-Central Strip tinkludi wkoll karreġġjati dedikati għar-roti. Sabiex saru dawn l-emendi ta' twessieħ, Transport Malta ma misset l-ebda art barra mill-iżvilupp kif minflok inbidlu l-pjanti ta' triq bis-swit illi bħalissa wkoll qed issirilha xogħlijiet ta' bini mill-ġdid.